Il-Prim Ministru prospettiv Konrad Mizzi ftiem li ħallas aktar minn 2 biljuni lil Stewart Healthcare mit-taxxi tagħna. Mhux talli ma laħaqx imqar wieħed mill-miri tagħhom u ma tawna xejn, tal issa jidher li qed ifallu. Hekk kiteb il-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista David Casa f'post fuq Facebook b'reazzjoni għall-aħbar li deret fuq it-Times of Malta u li tajt li Stewart Healthcare irrapportat telfit kbar. L-artiklu fuq il-ġurnal lokali jgħid li skont rapporti fil-medja Amerikana, Stewart Healthcare il-kumpanija li ngħatat 3 sptarijiet Maltin, inkluż l-Isptar Ġenerali Għawdex, soffrit telf finanzjarju kbir għal sentejn wara xulxin, telf li jammonta għal madwar $600 miljun Amerikan. Uffiċjali għolja tal-kumpanija qalu li t-telf kien dovut għal espansjoni u investimenti, madankollu Stewart baqgħu ma provdewx dettalji ta' sitwazzjoni finanzjarja tagħhom. Bi professur finanzjarju tal-Università ta' Bentley tajt li din hija sitwazzjoni inkwetanti. Christine Minnick ta' Bentley University qalet li Stewart għandhom aktar djun milli assi u li qegħdin f'qagħda finanzjarja ħażina ħafna. Stewart Healthcare ingħatat 3 sptarijiet fl-2018 wara li d-deal oriġinali li kien għamel Konrad Mizzi mal-Vitals kien intemm b'mod misterjuż u minflokhom daħlu Stewart li kienu wedu investiment ta' €300 miljun. Madankollu sa issa minn dan investiment għadna ma rajna xejn. Iktar minn hekk huma ħafna l-pazjenti għawċin li mhux qed jinqdew kif kienu jinqdew qabel mill-isptar ta' Għawdex u qed ikollhom jieħdu l-iskariġġ li jinżlu Malta biex jieħdu s-servizz meħtieġ. Sa dan it-tant il-Gvern jinsab siket għal kollox dwar Stewart u s-suppost investiment li qed jagħmlu f'pajjiżna minkejja li f'idejhom għandhom 3 sptarijiet Maltin. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn meta Stewart ħadu f'idejhom l-isptarijiet Maltin kien qal li wara Vitals din kienet ir-real deal. Iżda sa issa minn din ir-real deal il-Maltin għadhom ma gewdew assolutament xejn.